Aktar minn 125 impjegat tal-HSBC Malta għamu, saqu r-roti, ġrew u mxew minn Għawdex sal-Palazz ta' San Anton fit triathlon organizzata mill-Fondazzjoni HSBC Malta. Din hija l-ewwel sena li f'din it-triathlon inġabru flus għal żewġ għanijiet filantropiċi għall-istrina b'risq il-Malta Community Chest Fund u b'risq WaterAid Ghana li se jkunu qed iwettqu proġett bilan li jipprovdu provvista tal-ilma u faċilitajiet sanitarji f'wieħed mill-aktar reġjuni foqra mill-ilma fil-Ghana. Min Għawdex bil-ġirja mill-Arb sa Ħonduq ir-Rumien, bil-għawm lejn Kemuna, bir-rota miċ-Ċirkewwa sal-Park Nazzjonali ta' Taqali u fl-aħħar nett lejn il-Palazz ta' San Anton. Jien għamilt il-ġirja u l-għum ma tnejn bil-sport li nipprattika allura jisu tiġi naturali li tagħmilhom u barra minn hekk huwa sabiħ li tgħin il-minu fil-bżonn iktar minna. Il-triathlon rat is-sem ta' Niki Farrugia, atleta li fost il-maratoni li jagħmel hemm l-għawma bejn Malta u Sqallija. Il-fatt li hija for a good cause. Speċi l-local charity u l-foreign charity għal Ghana. I think it's good to do something like this, but at the same time taf li għattejna ġaħat ieħor. Tkellimna wkoll mal-bniedem li kien li beda triathlon fuq inizjattiva personali tiegħu, Andre Catania. Dak li ġalni nibdija kien il-ħsieb li fil-ħajja sabiħ ħafna tagħti xi ħaġa mingħajr ma tistenna xejn lura. Qabel kont nagħmilha waħdi bil-mod il-mod bdejt inħajjar iktar staff jagħmluha. All in all naħseb li għandna biex inkunu kuntenti bit-turnout. Fil-Palazz ta' San Anton il-parteċipanti ntlaqgħu mill-aġent President Dolores Cristina u mill-Chief Operating Officer ta' HSBC Malta Dekka Fenn. Matul is-sena apparti triathlon il-Fondazzjoni HSBC Malta torganizza qatt ta' attivitajiet banijiet filantropiċi differenti.